Skont Simon Busuttil dan il-Gvern huwa mibni fuq il-gideb u għalhekk xogħlu huwa li juri li fil-politika għatawn min jgħid il-verità. U jien irrid nuri illi għatawn fil-politika min ma jigdibx. Fi kliem il-Kap tal-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista dejjem qal il-verità lin-nies. Il-verità li dejjem għadna aħna. Simon Busuttil qal il-verità hija li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur it-traħħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Li traħħas il-kontijiet hija xi ħaġa li kulħadd jaqbel magħha, anke aħna naqblu magħha. Da minkejja li l-istess Simon Busuttil kien sejjaħ ir-roħs bħala gimmick u Tonio Fenek kien talab lil poplu biex jidra il-kontijiet għolja. Fuq Radio 101 il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li l-alternattiva tal-Partit Nazzjonalista r-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienet il-powerstation tal-BWSC. M'hemmx għalfejn tibni proġett bħal dak biex tkun tista' traħħas il-kontijiet. X'kienet l-alternattiva tagħna li kienet mibnija fuq il-verità? Kienet l-alternattiva tal-powerstation BWSC. Intant Simon Busuttil qal li traffiku huwa tort ta' dan il-Gvern u li minħabba fih in-nies qed joqdu fil-karozzi kuljum jibilgħu it-tħaħen. Il-Gvern għandu tort ukoll fuq l-ermalta li skont Simon Busuttil sa meta kien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kienet sejra tajjeb skont il-pjan ta' ristrutturar. Dan il-pjan kien qiegħed jiġi segwit sal-inqas punt. Sakemm konna hemm aħna. Meta rrefera d-deċiżjoni tal-Gvern li jipproponi tibdil fid-dati tal-elezzjonijiet lokali bilan li jibdew isiru mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew biex aktar nies joħorġu jivvotaw, il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li jħossu sodisfatt għax taħtu il-Partit Nazzjonalista rebaħ. U jiena sodisfatt ħafna għaliex ifisser illi l-Partit Nazzjonalista rebaħ.